Bosta drabi il-kliem ngħidu jtir mar-riħ, jew l-aktar jinkiteb fil-kotba. Iżda l-iskultur Victor Aġus uża l-sinna f'tinqix fil-blat għal finijiet artistiċi f'waħda mill-installazzjonijiet li għamel fil-Gżira Tgħawdex. Fix-xogħlijiet tal-arti tiegħi dejjem nara li nikkollabora mhux biss ma' artisti viżivi manka ma' nies li ġejjin mill-letteratura jew anke mill-qasam mużikali jew anke minn mediums oħrajn. Ġieli użajt it-tekst li jkun żgraffit fix-xogħol tiegħi kemm il-darba. L-aħħar xogħol li kelli l-iskultura pubblika Ħaġarna li ġiet inawgurata fir-Raħal tax-Xara bħala parti minn skema ta' arti fi spazji pubbliċi. Kienet biċċa xogħol li tirrelata tiddialoga mal-wirt preistoriku, speċjalment dak tal-Ġgantija. U fil-żewġ blajjed kbar, żewġ blatijiet kbar li minn ġa fihom jinħoloq spazju fejn min jesperjenza l-iskultura letteralment jimxi minn ġa dan ix-xogħol, ħsibt illi nuża l-iżgraffjar ta' żewġ siltiet minn żewġ poeżiji differenti l-kol miktuba bil-Malti. Ir-raġuni kienet li meta l-letteratura titħallat mal-arti viżiva, il-messaġġ jaf joħroġ iktar ċar u n-nies jifhmuh aktar. Il-żewġ poeżiji li użajt biex ikunu żgraffjati f'din l-iskultura, waħda minnhom jisimha Ġgantija numru 2 li kienet poeżija li nkitbet minn Dr. Emanuel Mifsud meta kien li l-proġett flimkien ma' kompożitriċi Awċija Marjella Kassar Kordina li kien sar fil-Ġgantija stess, u din kienet poeżija li kienet imbaġġiet mużikata waqt performance fit-Tempji fl-2013. Pero għal dan il-proġett rġajt tlabt il-permess tal-awtur u tani il-permess biex nieħu silta mill-poeżija tiegħu li letteralment taqqat flimkien il-kunċett ta' żmien it-tempji ta' Ġgantija li min jaf kemm esperjenzaw ġrajiet diversi anke mbagħad isemmi l-elementi tal-baħar, l-elementi tax-xemx u dan iċ-ċirkolarità ta' żmien fejn inti tul dan iż-żminijiet kollha qed tara l-elementi li jintaġnu f'mument wieħed. Din kienet ukoll riflessjoni dwar il-ħajja, il-mewt, il-jum, il-lejl, fejn hu wkoll qed isemmi t-twelid tat-trabi. U din il-ħaġa rajta toqgħod ħafna f'din l-iskultura pubblika li titkellem ukoll dwar il-komunità. Fil-fatt meta ġiet inawgurata użajt u ikkollaborajt ma' qdiet differenti tar-Raħal fejn flimkien ukoll għamlu performance taħt il-gwida tiegħi fejn għamlu mixja simbolika minn siti preistoriċi differenti il-koll fix-Xara ftit il-bogħod minn hawn. U hemmhekk jiena użajt il-komunità biex tħossha parteċipi u wkoll koattriċi f'dan ix-xogħol. Poeżija oħra li użajt kienet tal-mibki Monsinjur Mikalanċ Apap illi fi żmien fl-1973 kienet ġiet inkurunata l-istatwa tal-Parroċċja tal-Bambina u f'dik l-okkażjoni speċjali dan kien kiteb poeżija illi kienet tirrelata kemm fuq il-Madonna ma aktar ukoll fuq is-siti storiċi tax-Xara. U kellu sentenza minnhom, silta minnhom li kienet titkellem fuq qed jimmaġina il-Madonna mixja qalb il-ħaġar qadin storiku jisu b'mod anke ta' ritwal spiritwali Marja mixja qalb il-ħaġar ta' Ġgantija. U jien kont diġà ħsibt fit-titlu li t-titlu jkun Ħaġarna ta' din l-iskultura għax propju hemm ukoll is-sens ta' in-nies li qed iħossu li l-ħaġar huwa tagħhom, is-sens ta' li hemm l-identità marbuta anke mal-pajsaġġ. U għandu frażi, għandu silta li tgħid u l-hemmhekk ġens artna mimlija bid-dija qed tirfess il-ħaġar qadim tal-Ġgantija. Għax kont qed nagħmel ir-riċerka dik waħlet f'moħħi u rrid li tkun ukoll inkluża f'din l-iskultura. L-itfal irridu nderruhom jaqraw sa minn età żgħira, imma sabiex nagħmlu dan, l-ewwel iridu jinkitbu l-kodba lihom. Tkellimna ma' Klera Zoppardi dwar il-gost u l-isfidi tal-kitba tfal.
Numru ta' ġeneri ta' kidba tfal. Nibdew mid-żarnet, per eżempju. Żarnet għal-jom il-kodba ġeneralment ikunu karta ħoxna ħafna, kważi kartuna, ħoxna. Ġeneralment l-istampi jkunu sempliċi ħafna, minimalisti u b'xi kelma waħda, u ġili anka bla kliem. Kodba li daħlhom jak fil-banju, jiġri apposta għall-ilma, kodba li ġorhom li jaħlu mal-pushchair, apposta għall-pushchair, u kodba mamulina apposta biex it-tfal ma jqattawhomx, ma biex jidraw iżommu l-ktib f'idejhom, iqalbu l-paġna u fl-istess ħin robusti. Mbagħad hemm il-ktib bl-istampi, forsi dan huwa l-iktar ġeneru magħruf għat-tfal. Il-ktib fejn inti għandek l-illustrazzjoni u l-kitba jimxu jitfit. U dan huwa naħseb wieħed mill-iktar ġeneri li nħobb. Missa nasal għalih, għax apparti l-ktib ta' tfal, u bat it-tfal weħedhom jibdew jitilqu jwarbu il-ktib bl-istampi, minħabba li għandu l-istampi, minħabba li huwa kbir, minħabba li jridu jidru iktar bħal kbar. U mela jibdew ifittxu kodba binqas stampi, inqas kbar, ġifieri mbagħad is-size normali, is normali tagħna tal-kodba li nixtru aħna l-adulti, u mingħajr kulur. U allura hawnhekk il-paġna jibda jiżdied il-kliem fil-paġna u anke l-istampi joqsu u sintendi il-kulur ikun iswed u abjad. Sakemm fl-aħħar il-kodba jsiru romanzi jew anke stejjer qosra bi kważi xejn stampi jew ħanajdu hekk ftit li xejn u naturalment iktar kliem. Jiena l-iktar li ktibt fil-verità tfal u anke l-iktar li traduċejt huma l-kodba bl-istampi. Ħdimt ħafna ma' illustraturi differenti, ma' fost l-iktar illustraturi ħdimt magħhom hija Lisa Falzon, ma' ħamilt 3 kodba fil-fatt Mingu, ta' Testa Maxxat u s-Sinjura Klaus. Sabiħ, din hija sfida sabiħa li taħdem ma' illustratriċi. L-ewwel qed jiena l-istorja vera l-idea tibda minni f'dan il-każ, imma mbagħad hi dejjem toħroġ b'idejat oħra u allura jiena ikolli l-lok fejn nibdel anke mill-istorja u ċertu dettalji peress li hemm numru ta' kliem li tista' diffiċli tajdu ħanajdek, ma ninsewx li qed nitkellmu fuq it-tfal. Ġrint ma tistax tikteb kollox, ma tistax tkun kumpless, ma tistax tikteb sentenzi elaborati, ma tistax toqgħod tinħella fid-dettalji, inkella jaqtaw qalbhom. Allura d-dettalji jħorġu fl-istampa, fl-illustrazzjoni u Lisa hija tajba ħafna biex daħħal dawn id-dettalji. L-istess Matthew Stroud ukoll ħdimt dal-aħħar fuq ħafna proġetti miegħu. L-istess hija xi ħaġa li pereżempju fejn dak li ma ngħidx bil-kliem jgħidu l-illustratur bl-istampi. U l-tfal fil-ktib tal-istampi jistgħu jaqraw l-istorja mingħajr ma jaqraw il-kliem. U mbagħad ukoll jaqraw il-kliem għax ġieli jibdew jieħdu gost li qed jitalmu jaqraw u li kapaċi jaqraw mingħajr laqas biss iħarsu lejn l-istampi ġifieri għalihom huwa suċċess li inti rajt sentenza sħiħa u allura paġna sħiħa u mort għal paġna l-oħra. Il-ktib ta' tfal huwa elaborat, jista' jkun dwar ħafna ideat differenti, ideat anke tal-adulti, pereżempju fiq ta' Testa Maxxat huwa dwar il-mewt u t-telfa tan-nanna. Imma jista' jkun pjuttost makabru, ma jista' jkun ferriħ, jista' jkun wara kollox din hija l-ħajja ġifieri huwa rifless tal-ħajja li qed ngħixu għal rifless ta' dak li jgħaddu minnhom anke it-tfal. Waħda mill-ikbar sfidi naħseb fil-kitba ta' tfal hija li aħna bħala adulti li qed nikdbu għalihom forsi nsibuha diffiċli biex ma nagħlmuhomx. Ġifieri aħna dejjem qegħdin fuq, aħna dejjem nafu li aħna nafu iktar minnhom, aħna niftakru anke fit-tfulija tagħna nippruvaw ngħaddu l-esperjenzi tagħna u dak kollu nafu lilhom. Mentri fil-verità mhux dak għandu jkun lan fil-ktib għat-tfal. Imma li permezz tal-ktieb ngħinuhom jikkultivaw l-immaġinazzjoni biex huma jidħlu fiha, jidħlu f'dik id-dinja immaġinattiva u jieħdu gost biha.
Kif tarani, iktibni. Dan huwa l-irwol tal-modelli tal-kidba għax jgħinuna niktbu kelmiet diffiċli billi nħarsu lejn kelmiet oħra. Ħafna drabi niffukaw fuq il-kidba tal-verbi blajn b'modelli bħal resaq, seraq u kiser għal kelmiet bħal għamel, lab u baqa'. F'dawn il-każijiet, lajn titniżżel fl-istess pożizzjoni tal-konsonanti likwida r. Fir-rokna tal-lum se nħarsu lejn xi modelli oħra. Din id-darba lejn modelli maħsuba għan-nomi. Waħda mill-kelmiet klassiċi li ħawduna hija l-kelma żgħażagħ. Iż-żgħażagħ għandhom l-enerġija u s-saħħa li jaqilbu d-dinja. U xi drabi jaqilbu wkoll lajn maż-żeta. Aktar u aktar billi flok għajn waħda għandna tnejn. F'dan il-każ nistgħu nagħżlu bejn żewġ modelli. Nistgħu nużaw kemm il-mudell karkur kif ukoll il-mudell żarbun. Lajn imbagħad trid titqiegħed fil-pożizzjoni tal-konsonanti likwida r jew n sabiex nikdbu żagħżugħ fuq karkur jew żarbun. Żagħżugħa fuq karkura jew żarbuna. U żgħażagħ fuq krakar jew żraben. Jekk tużaw karkur jew żarbun, ibqgħu ċerti li fil-kidba tal-Malti tagħmlu passi kbar il quddiem. Nomi oħra blajn jew blakka li ħawduna huma kelmiet bħal xogħol, sem u xar. Spiss jiġri li dawn il-kelmiet jaqtawlna qalbna u minħabba fihom nieqfu minn xogħolna u ma nagħmlux semna u nqattaw xarna. Allura x'se nagħmlu? Għal dawn it-tliet kelmiet u kelmiet oħra simili se nużaw il-mudell laħam. F'dan il-każ, lajn u lakka se jitqiegħdu fil-pożizzjoni tal-konsonanti ħ. Jiġifieri se nikdbu xogħol, sem u xar blajn jew blakka fin-nofs. Għal plural imbagħad naqilbu għal laħmijiet biex nikdbu xogħlijiet, imma rridu niftakru li l-plural ta' xar huwa xariet u li sem jieħu l-plural miksur isma. Il-mudell laħam jaqdina wkoll meta nemżu s-suffissi pronominali man-nomi, ngħidu aħna fil-każ ta' kelmiet bħal xogħli u xogħolna, semi u semhom, u xari u xarna li jinbnew fuq il-modelli laħmi u laħamna. Dan jotta l-bqija tal-pronomi personali. Ħanieħdu b'eżempju l-kelma xogħol, xogħli, xogħolok, xogħlu, xogħla, xogħolna, xogħolkom u xogħolhom jinbnew fuq laħmi, laħmek, laħmu, laħama, laħamna, laħamhom u laħamkom. Is-sabiħ tal-modelli huwa li b'kelma waħda tkun moħħok mistrieħ li tallimt tikteb ħafna u ħafna aktar kliem. U xi ngħidu għall-mudell laħam? Nistgħu nserħu moħħna li dan il-mudell se jaqdina dejjem u li jiswilna anke fi żmien ir-randan. ċajta tajba l-Maltin iħobbuha daqs żaqhom. Arana niċċajtaw u nittantaw ix-xemx għaddejja miġbura aqoċċa ma' mejda jew fuq xi banka l-frisk. Iċ-ċajt bil-Malti huwa rik ħafna u jvarja minn lob bil-kliem innoċenti sa ċajt kemm xejn imqareb. Jien naħseb li waħda mill-karatteristiċi ta' ċajta huma it-tmiem li ma tkunx qed tistennieh. It-twist insejħula. Jiġifieri xi ħadd qed jirrakkontalek ċajta u inti waqt li qed tismagħha imma biex inhu ġej, imma fejn se jasal. U jasal tmiem li jissorprendik u hemmhekk tidħak għax ma tkunx qed tistennieh. Firri dik hija l-isbaħ ħaġa ta' ċajta. Anke min jirrakkonta ċajta hawnhekk irid joqgħod attent ħafna. Illi ma jġebbidix hawn min jirrakkonta ċajta u dum ġejbiha ħafna biex minn għalih iżejjinha. Ma jkun qed iżejjin xejn ikun qed jaħliha mhux iżejjinha. Għaliex? Għax hekk inti lill-udjenza ħaddija ċans tinduna biex inti ħireġ tlif l-effett kollu. Mela ċajta għajt l-essenzjali biss, għajda fil-qosor, għajda bil-ħeffa biex il-min qed jismagħha ma ħtieħx ċans janteċipak u jaf biex inti ħireġ, jew jaqta biex inti ħireġ, trid taħsdu. Jien naħseb it-tmiem taċ-ċajta huwa l-iktar element importanti. Jien naħseb li l-Malti jippermetti t-tip ta' ċajt bħal mi jippermettu l-lingwi l-oħra.
Għaw min jgħidlek, għax il-Malti taf kemm hu doppju sens, le mu veru xejn. Il-Malti hu doppju sens, kemm hu doppju sens l-Ingliż u l-Taljan u l-lingwi l-oħrajn kollha. Id-differenza f'xinu il-doppju sens ikun hemm dak l-innuendos li kelma tfisser mod ieħor. Li bil-Malti nafuhom. U bl-Ingliż ma nafuhomx daqstant, jew bit-Taljan jew b'kull lingwa oħra. Il-Malti nafuhom ħafna dawk. Allura iktar ngħidu il-Malti pastas. Mhux pastas iktar mill-huma lingwi oħra. Jekk ħanu saw del-kelma pastas imma qas insebba posta imma ħallija. Ġifieri aħna meta rrakkutaw ċajta bil-Malti, jekk tkun fuq is-sess, ħanifhmu aktar. Għax għandna ċertu kliem b'tifsira doppja. Illi b'lingwi oħra ma nafuhomx forsi. Ara bil-Malti iktar nafuhom. Allora iktar insubbuha faċli rrakkuntaw ċajt fuq is-sess jew fuq affarijiet vulgari bil-Malti milli nifhmuhom b'lingwa oħra. Għandna diversi tipi ta' ċajt. Għandna ċajt illi ma jidħolx fih l-ebda doppju sens, l-ebda sess, l-ebda vulgarità, u għandna ċajt ieħor illi jkun jistrieħ fuq id-doppju sens, fuq is-sess l-iktar. Jien naħseb kuk għandna nagħmlu lista ta' ċajt li hawn. Jiena nħobb inżomm listi jiena dilettant ħafna ta' ċajt u għandi lista ta' xi 200 ċajta jien. Ma niktibhomx ta' nikteb it-titlu biss niftakarhom imbagħad. Imma l-lista hija ħafna itwal fejn jidħol sess milli nkella ċajt ieħor. Għax is-sess tant huwa tant għamel żmien tabu. Għal-iktar tiċċajta bih dak, għax dak huwa qed impoġġuh taħt it-tapit. Fil-fatt l-iktar li għandna ċajt huwa fuq is-sess u fuq reliġjon. Għax huma it-tnejn tabu. Huma the untouchables, jisom, mifri tersax għat mismu. Għara iktar wieħed jiċċajta bihom. Però mbagħad għandna diversi ċajti oħra, għandna pereżempju għandna ċajt fuq il-bjondi, għandna ċajt li huwa razzista, għandna ċajt li huwa fuq vizzijiet, fuq min jisker, fuq min xħiħ, għandna ċajt fuq l-Irlandiżi li għajdu ignoranti, fuq l-Skoċċiżu maxħaħ. Issa hawnhekk ta' minn ngħid illi ċajt ma jistax joqgħod iħares lejn il-korrettezza politika. Kanu qogħdu ngħidu għax id-dok tkun razzistu hekk iċ-ċajt tiċċajta fuq kollox. U trid tajt hawnhekk se nwarrab fil-ġemp il-korrettezza politika. Ħadd iċċajta b'kollox mingħajr ma toqgħod tajt jekk jien ħad irfes kallijiet. Kan rakkonta żewġ ċajtiet illi kien jirrakkonta ċali Klus, osra ħafna. Kollha fuq minnu fis-sakra. Waħda minnhom niftakru jgħid illi kien hemm raġel fis-sakra bil-lejl sejr id-dar u l-pulizija raħ u kif raħ sejr jixxengel għal ħammur warajh nara dan x'se jagħmel. U raħ jasal qudiem l-bib tad-dar tiegħu, ħareġ is-sigarett u beda jipprova jdaħħlu ġo serratura. Plus għamlu fuq qallu, ħabib tiegħi, x'int tagħmel hemm qallu. Tiftaħ id-dar bis-sigarett. Daħs is-sigarett, qallu bis-sigarett. Il-xiġra li għallu ċafetta pejjibta. Kienet ħelwa dik kif jirrakkonta. Oħra tixbaħ ħafna li l-istess raġel fis-sakra sejjer id-dar, il-pulizija mar warajh, imma d-dar barra ħareġ ċafetta, tiddaħħal ġol ħajtek. Jistenna. U dak qallu, ħabib tiegħi qallu, x'int tagħmel hawn? Qallu, iċ-ċafetta għallu l-ħajt. X'jiġifieri qallu x'in nagħmel? Qallu ma tafx li d-dinja ddur. Qed nistenna l-bib tiegħi jiġi hawn issa. Kienu ħelwin Charles Klus kellu ħabta mod kif jirrakkonta. Il-kbir spiss jimpressjona liż-żgħir, inkluż fejn tidħol l-edukazzjoni. Fir-rokna li jmiss, se nagħtu ħarsa lil kodba l-kbar li spiss jintużaw fil-klassijiet ta' tfal iż-żgħar. Mela, għana żewġ teachers li naħdmu fl-iskola primarja ta' Żabbar. Inspirajna ruħna dik is-sena li ktibna l-ewwel ktieb, it-tema tal-iskola kienet healthy eating, jew ikel tajjeb għal saħħitna. U ridna nagħmlu xi ħaġa biex nesibixxuha fil-Book Week. Bl-idea ta' tfal, speċi ddeċidejna li l-idea ta' tfal niffurmawhom fi ktieb. U formajna storja ta' dan is-serb li kien oħxon u mbagħad eventwalment beda jikol ikel tajjeb u sar b'saħħtu. Kodba merba
L-ewwel wieħed jitratta fuq healthy eating, l-ieħor fuq healthy living, it-tielet wieħed fuq l-inklużjoni u r-raba' wieħed fuq id-diversità multikulturaliżmu. L-erba' li huma kodba diġitali, ġifieri barra li għamluhomna big books, għamluhomna wkoll kodba diġitali li jistgħu jsibuhom ġifieri mingħajr ħlas jiddownloadjawhom mingħajr ħlas fuq il-Google Play. Il-kodba diġitali se jisimgħu ir-rakkont tal-istorja. Kull ktieb hemm ir-rakkont tal-istorja. Issa, kull kelma li tkun qed jgħid diġitali se tiġi underlined, ġifieri biex it-tfal ikunu jistgħu jsegwu aħjar. Wara kull storja hemm ħafna logħob interattiv, ġifieri l-tfal żgur jieħdu pjaċir jagħmlu. Aħna dejjem provajna nippromowtjaw il-lingwa Maltija, speċjalment il-qari bil-Malti. Kien hemm żmien fejn kien hemm ftit wisq kodba bil-Malti, ġifieri u provajna ngħinu b'dak il-mod biex inżidu l-kodba bil-Malti. It-tfal tal-lum speċi ikollhom tablet f'idejhom hija xi ħaġa normali. Issa minflok ħajkollhom tablet biex jilagħbu biss, għandhom tablet biex fl-istess ħin ħajaqraw bil-Malti u fl-istess ħin għandhom il-logħob ukoll li jkollu bil-Malti. Hekk ikunu qed ikollhom ħafna espożizzjoni għall-Malti, għall-lingwa Maltija, u fl-istess ħin qed tinkoraġġhom anke l-istampi li fih li huma vera interactive u vera kuluriti qed tinkoraġġhom biex jaqraw bil-Malti. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti, lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol u lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu.